Kollox jinsab lest tal-maratona għat-tfal kollha organizzata mill-Malta Trust Foundation taħt il-patronċinju tal-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca. Din il-maratona li se tkun qed tixxandar fuq Net Television u fuq l-istazzjonijiet ewlenin l-oħrajn bejn il-11 ta' filgħodu u 11 ta' filgħaxija. Għandha lan li tgħin it-tfal li huma vulnerabbli. Flower pot 2 o'clock. Houseplant 1 o'clock. Flower pot 2 o'clock. Net News iltaqa' ma' Kezmin li għandu 15-il sena, tfajjel nieqes mid-dawl u li grazzi għal Malta Trust Foundation ingħata dan in-nuċċali li biddillu ħajtu. Għal-bidu ħadd naqa' mhux sew ma żmien bdejt nidra u llum il-ġurnata inkurisni bħal persuna normali nara, ma narax u ma bin-nuċċali qed imur ħafna aħjar. Għandi nuċċali għandi kollox. Il-maratona ta' nhar is-sibt se tkun l-10 waħda u matul dawn is-snin il-Malta Trust Foundation għenet madwar 10,000 tifel u tifla fosthom permezz ta' dan in-nuċċali li jiswa ħafna flus. Eżempju hemm persuna quddiemek, eżempju jgħidli anke bid-degrees fejn eżempju jgħidli quddiemek, eżempju jgħidli 12 o'clock jiġifieri quddiemek xu jimxi bil-ħin tal-alloġġ u jimxi bid-degrees ukoll. Looks like mum 12 o'clock. Looks like mum 12 o'clock. Anzi persuna twil sejvjata, eżempju ta' jkun hemm ommi quddiem, eżempju jgħidli mam iżgħet eżempju 12 o'clock jiġifieri quddiemek. Looks like mum 12 o'clock. Looks like mum 12 o'clock. Ma' Net News dan iż-żagħżugħ li dalwaqt jispiċċa mill-iskola sekondarja esprima wkoll ix-xewqa tiegħu li jkompli jistudja u javvanza fil-karriera tiegħu. Wara l-iskola ħankompli l-ITS suppost, ħankompli kors fuq it-turizm biex forsi qudiem ikolli xogħol mat-turisti bħal ġew xi lukanda jew ġew xi ristorant. Għal din raġuni Kezmin wassal appell biex kull min jista' jagħti id-donazzjoni tiegħu lil Malta Trust Foundation biex dawn ikunu jistgħu jgħinu aktar tfal. Grazzi għalikom li tajtu d-donazzjonijiet fis-snin ta' qabel u komplu għatu d-donazzjonijiet tagħkom ħalli tgħinu l-ħaddieħor biex ikollhom ħajjithom aktar faċli. Net News tkellem ukoll ma' Kezmin, Charlene, li spjegatilna kemm il-Malta Trust Foundation u Mary Louise Colleiro Preca ilhom jgħinu lil Kezmin minn meta kellu 7 snin. L-eċċellenza dejjem sibnija ta' għajnuna, qabel ukoll kellu ġifieri iktar apparat għax meta kien jara ġifieri ta' 7 snin konna dak iż-żmien kien hawn il-Connect 12, ġifieri kellu l-Connect 12 ukoll. Il-laptop tal-iskola biex jagħmel it-touch typing ukoll tatuna l-eċċellenza tagħha Mary Louise Colleiro. Issa għandu n-nuċċali dejjem sibnija ta' għajnuna. Il-Malta Trust Foundation kienet imwaffqa fil-15 ta' Mejju tal-2015 fi żmien meta Mary Louise Colleiro Preca kienet President ta' Malta u fl-aħħar snin baqgħet tkun ta' appoġġ għal bosta persuni.